meta soċjetà tibża u tieħu ħsieb l-iktar ċittadini li huma għandhom il-bżonnijiet tagħhom, jiena lija hemm ċertifikat ta' ċiviltà. Iddikjara dan il-President ta' Malta George Vella li bħala waħda mill-ewwel żjarat uffiċjali tiegħu iltaqa' ma' residenti tad-Dar tal-Provvidenza, dar li tilqa' madwar 115 persuna li jinkludu wkoll dawk li jgħixu fid-djar tal-komunità mmexxija minnha. Wara li iltaqa' ma' residenti, il-qraba tagħhom u dawk li jieħdu ħsiebhom, il-President ta' Malta ddeskriva dak li jsir f'din id-dar bħala miraklu ħaj ta' kuljum. Għax din hija l-għoża ta' ħafna familji u ħafna minnhom bidu ngħidu li kieku ma kinux għall-volontiera u hawnhekk m'għandhom ħadd min idur bihom. Ġifieri jiena naħseb li dan huwa miraklu ħaj li rridu assolutament niftaħru bih. Fuq kollox irringrazzja lil volontiera li għamlu xogħol imprezzabbli u minn qalbhom ma' dawn in-nies. L-ammont ta' volontiera u ħaddiema li hawnhekk jiġdu dedikazzjoni u anki l-ammont ta' attenzjoni li għandhom jieħdu dawn in-nies bżonnijiet partikolari. L-ispiża tas-servizzi u professjonisti offruti mid-Dar tal-Provvidenza taqbes l-4 miljun euro u nofs kull sena li ma' spiża hija finanzjata mill-maratona ta' kull ewwel tas-sena u minn attivitajiet oħra matul is-sena imma wkoll bl-appoġġ finanzjarju tal-Knisja f'Malta. Fil-preżent id-Dar tal-Provvidenza għaddejja b'ħidma biex matul is-sena d-dieħla tiftaħ dar ġdida fil-komunità għal persuni b'diżabilità fil-Balluta kif ukoll xogħol ta' twaqqih u bini mill-ġdid ta' residenza oħra li ngħatat b'wirt lid-Dar tal-Provvidenza f'Ħażabbar. Id-Dar tal-Provvidenza se tkompli wkoll b'xogħol ta' refurbishment ta' lift ġdid f'Dar Żernieq, żieda fil-professjonisti u aktar taħriġ għal ħaddiema kif ukoll investiment fl-infrastruttura ġdida għall-IT.